Sit kelb tar-razza Pitbull Francis Pantallaresco u ommu Marianne Lee Pantallaresco intbagħtu 15-il jum ħabs wara li nstabu ħatja b'negliġenza kif il-kelb tagħhom gidem u tefaq f'qiegħ ta' sodda lil żagħżugħ ta' 14-il sena li kien ibih is-saħħa. Din l-istorja kienet ġiet segwita mill-qrib minn One News meta ġrat, tant li konna tkellimna ma' missier it-tifel imbiċċer. Il-vittma kien spiċċa jiġi operat l-isptar wara ferita fonda f'saqaħ, kif il-kelb tħalla mhux marbut b'ċinga u attakkah. Il-każ kien ġara 22 ta' Awwissu li għadda kmieni filgħodu fit-triq San Ġwan f'Bormla. Iż-żagħżugħ Jean-Claude Vella kien ħareġ kaxxa bħala parti mill-iskart meta fil-pront anzjana li tiġi Sit il-kelb kellha l-kelb mhux marbut b'ċinga. Il-kelb in kwistjoni kellu ċippa u uffiċjali mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali kienu raw il-kelb u identifikaw is-sit. Sorsi qrib l-investigazzjoni kienu qalu lil One News li jekk kif is-sit ġie ppreżentat bir-ritratt tal-ferita fonda f'saqajn it-tifel, sit il-kelb ċaħad dan u kien qal li r-ritratt mhux awtentiku kif skont hu dawk il-feriti ma humiex riżultat tal-gidma tal-kelb tiegħu. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ saret mill-ispettur mill-Assa ta' Bormla Eman Heyman. Il-Maġistrat Charmaine Gallia ordnat ukoll li l-kelb jinżamm mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali jew jittieħed f'xi santwarju tal-annimali u ma jingħatax lill-familja beħtija. Ġiet imposta wkoll multa ta' €10 kuljum fuq bin u l-omm sakemm dawn jagħtu l-kelb f'idejn l-awtoritajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.